Il-kurunell Mark Mallia beda fl-rwol ġdid tiegħu bħala kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru minflok Glenn Micallef dan wara li Chief of Staff ta' Kastilja rriżenja mill-kariga tiegħu u l-bidu tal-ħidma ta' Mark Mallia f'Kastilja diġà bdiet bl-iskoss jekk kif il-Prim Ministru qed iżomm segretezza assoluta dwar il-pakkett finanzjarju li qed iddaħħal f'butu bħala Chief of Staff ta' beda. Is-sur Mark Mallia se jibqa' bl-istess pakkett finanzjarju li kellu ma' Transport Malta jew se nkunu qegħdin inħabbruh l-importanti hemmhekk huwa li hemm persuna illi se tkompli taħdem għall-implementazzjoni tal-manifest elettorali. Mark Mallia ħalla tmexxija ta' Transport Malta biex jieħu l-pożizzjoni ta' Chief of Staff Kastilja dan ifisser illi hu okkupa 4 rwoli differenti fil-gvern f'temp ta' 6 xhur. Intant barra l-Parlament staqsejna wkoll ir-Robert Bħala x'ser jiġri mill-Chief of Staff ta' qablu Glenn Micallef bil-Prim Ministru mhux jeskludi li jinnomina għall-Kummissarju Ewropew. Mhux qed neskludi bħal ma neskludi lil ħadd li nista' ngħid huwa deċiżjoni finali għadha ma teħdiġ. Minn ġewwa Robert Bħala qed jiffaċċja wkoll pressjoni enormi biex jerġa' jikkunsidra lil Chris Ferna l-Kummissarju wara li ħareġ kif hu spiċċa fil-mira ta' Stewart Healthcare.